you are on your own. Tħares fejn tħares ma tkunx taf id-direzzjoni daqs issib triq ġifieri. U x'ikun lan, mela tħallx il-foresta lan inti, bażikament lan inti huwa jiena nkun rajt il-mappa qabel, naf li jekk nimxi jiena più o meno dejjem lejn dik in-naħa, pereżempju lejn direzzjoni partikolari jew ma dak il-river. Boxla jkollok. Le bl-arloġġ. Ġifi bl-arloġġ. L-arloġġ? Le, l-arloġġ inti bażikament inti fix-xemx inti tkun inti puntajt tkun immarkajt bil-ġebel, hemm proċess, insomma, tkun immarkajt mal-art, il-points, issa għandek inti sundial biex niftehmu, u ma tagħmilha inti stess. Fimt? U inti tippunta l-arloġġ u jtik inti direzzjoni ta' fejn huwa n-nord. Ovvijament jimmarkalek is-south, jimmarkalek, mbagħad ovvijament l-oppost huwa n-nord. Jiġifieri mbagħad fil-għaxija tipprova tkun straight għax fil-għaxija you're going in a general direction. General direction żgur, inti ma tkunx eżatti taf eżatti fejqiegħed, imma inti mhux lajn dritt, bad timxej dritt għax inti quddiemek issib inti xmara, ġieli quddiemek issib inti irdum. Allura tieħu dik ir-route biex ġifieri so dan easy thing. U li ma tfux boxla jew ukoll biex tapparti mill. Ma kelli bżonna, ifhem għax hemm alternattivi oħrajn. Boxla hija ifhem it is a basic shortcut, fimt ġifieri. U boxla l-arloġġ huwa għandek inqas affarijiet, jien bħajt immur għas-sempliċità. L-arloġġ għandi bżonnu għal-ħin, nkun naf nikkalkula kemm għandi bżonn ħin biex nagħmel ċertu affarijiet. Eżatt, fiex jikkonsisti is-survival kit tiegħek meta tkun tagħmel dawn l-esperjenzi. Sekkina kienet kelli sejf, kelli wieħed Malti li jagħmel u kelli mbagħad. U l-użu tas-sejf x'ikun? Ġement ħamba l-flint, kelli żnieta fej kont jiena nqabbad in-nar biha. Sikkina ġeneralment kont inkunu żejt anke ħabba pjanti jew hekk jew anke biex naqla dan u jew anke biex inkun binejt l-istruttura fiha norqod u hekk. Bażikament għalhekk ġifieri, fimt? Ma sikkina, żnieta? Żnieta daqshekk, m'għandi bżonn affett iżjed, fimt? Ġifieri backpack ifhem ma tantx kien xi darba kont ħadd jew darbtejn. Xi titlaq hekk ta' fuq hekk sandu hekk sikkina, żnieta. Jien niftakar nasib jekk issaqsi x'in kont imur ħafna mbagħad msqallija wkoll. Kemm il-muntanji Nebrodi Forest sabiħa ħafna. Kelli affiljazzjoni ma' xi ħadd hemmhekk li għandu agriturizmu, insomma konna nagħmlu anke l-excursions għan-nies u imma kont imur waħdi hemmhekk kbir ukoll, hemmhekk tintilef, kelli wieħed partikolari kont ħadtu miegħi. Kon netlu isma' titħossib l-affarijiet għetlu hekk u ma kienx ta' każi, naħseb jiena kien ħaseb li it's a walk in the park. U meta kien ġie hemmhekk imbagħad irrealizza li isma' oh shit, it's a big deal. What makes it a big deal imma? Għax inti kull żball li tagħmel ħadd ħares wara. Eżempju. As simple as that, dan pratikament dan inti wasanna bil-lejl kważi u bejna nkunu bnejna fejn norqdu. Għatlu take it easy, għatlu don't rush, għatlu bada jaġġel, fimtu dak fi ħtifel u sar għaran xraba, kif xi satej wara waqt it-temperatura, dak inti kesaħ u kellha hypothermia, kellna nagħmlu extraction f'nofs foresta. Extraction biex helicopter? Le, bla mobile, fem kena l-flares, mbagħad ġew inti tal-forestjale bil-quad bikes, fimt, abbowna, ħaduna l-ewwel. Tista' titfa' flares fil-foresta? Ma m'hemmx periklu ta' Le. U kemm idum biex jintebħu li hemm emerġenza. Jiena għandna konna nafu li hemm ċertu żoni tal-foresta hemm Nebrodi li huma turistiċi, fimt? U dawn hemmhekk ikun hemm inti wkoll anke l-forestjali li jieħdu ħsieb ħabba nirien minħabba wkoll sigurtà ħabba biex ma jqaxtrux is-siġar għax ikun hemm inti min imur ta' siġar hekk tipo għal biex jisaħħan id-dar jew. Ora kont naf, hemmhekk hemm żewġ punti vera importanti fil-dan, hemmhekk hemm l-erjil tar-raj partikolari viċin ta' Montesoro. U hija l-ogħla punt li hemm fin-Nebrodi li kważi tilħaq l-istess oli tal-Etna.
Montesoro. U konna fina li il-montanji li jgħatu inti madwar il-Montesoro jgħatu inti għal żewġ lakes kbar, għandek il-lago Bivieri u l-lago Maulazzo li jum. Allora konna naf li hemmhekk inti dik id-direzzjoni ħajkun hemm inti hemm diversi nies li żgur ħajkun hemm xi ħadd ma qegħdin il-bot, ġifieri nitkellmu aħna. U allura tikkalkula you just try your luck literally. U li kieku ma ġieħat, fis-sens kien hemm moment fejn għattu Stampa xaqni żgur, stennejna ħin twila, ġifieri dan inti sar inti bdejna f'11 ta' bil-lejl, sakemm inti taf inti 11 ta' bil-lejl għajxejn, bejt noħroġ minn fejn konna, ma dan, bejn offendi għax dan bil-Malti fottili l-4 ijiem, fimt? Bazz, għax jina li kien bazz kbir, fimt? Fottijuli. U kontet toffendiħi maċ kien traskurat? Traskurat, biex inti dan inti konġ bajt nejlu, tipo osma, tipo don't mess around, this is not, mux għedin aħna l-pusket, il-modu fi fejt. Da Malti kien il-viri? Ija Malti. Il-viri, da għabditu l-hypothermia fi 11 ta' bil-lej. Għasu, da għal din madwar n-nar, literalment, fil-li jisek naf li ma kej xejn, minnom jisek t-kellem xat fil-sakra. Literalment, ġiviri bdaj parla fil-vojt, slurping the language. U l-ostrina. Kesħa vera, ma. Alright, bat tkun indunajtu. U Iġi ħasin jibdi remettilek, u t-targa fata-patamex, dan inti bjat karti, u ġa mandux bizziet inti nutrienti ma kienx kiel bizziet, u t-tara li ma jitlifx inti bizziet ilma mill-li suppost li għandu bżiet melaħ ġo fieħ li inti tiżommu għandi għaddenx kik inti jiku ma kelkom fil-sens kelkom backup plan għaffariet xitimaw ma kienniex x'kienet parti mill-esperienza dak jina kontatlu għatlu smatlu nġib xaħġa miegħek inti bisa tagħmel l-istess ħaġa li nħana miegħina u dan naħseb jiena underestimated tipo naħseb jiena kellu dubju tipo isma' da, uja, come on, kif mussiku xejn, jew kif ħajkoll inti pjanti. Jina naf, jina drajt it-tomma tagħhom li ma kienx iddarrasni, fimt, allura kon drajta, ma toħodha inti, għal vojna jgħidlek li hija tajba, ħaddejqek, għax m'intix imdorri għaliha, it-texture tagħha, it-tomma, fimt, konna niklu anki l-earthworms u hekk, ġifieri konna nikluhom. Jellek hemmx video wkoll fuq YouTube li kien inti tinfittxu aħna konna tfal u tinfittxu l-earthworms u hekk. Tiegħek qed tikol id-dud? Ejwa, anke Malta konna nagħmlu l-affarijiet hekk. Konna insejt fejqiet għax naf li kelli wet fuq Facebook żgur kien. U nsibu jekk jeżisti ħansibu. Eventualment da salva. Le, ma kienx traġika, imma inti tibda tinkwieta għax għandek xi ħadd responsabilità tiegħek. U ma tix bil-Malti tagħmel. U dal-pellegrinaggi ma li kont tagħmel, x'kien l-iskop warahom? Fis-sens kont qed tfittex xi forma ta' tisfija, kont qed tfittex xi kambjament spiritwali. Ma kellix kien l-appell. Ma kellix lan, ma kellix antipolis jimmenix Kristu tal mur fil-desert għana mill-lek 40 ġurnata għani tisma t-tisfija tijaj biex għat ma kelli dak jaħsib. Ġviri inti għattajt li kontu il-buzz daw il-pozizjoni differenti bl-istess mod li xaħat jara ballon tal-futbol u jisker jela bil-futbol. Ma femma li jela bil-futbol mandekx l-element ta' trill. Jina li għanna sabin qabbilla ma ta' meta xaħat inti mur l-fu aeroplan u jaqbizlek mintu l-aeroplan bil-parachute. The goal was the thrill. The adrenaline. Once li tkun bdejt fil-mixja. Ħajta vera. Total high. Kompletament alert, għax taf li kull zbaljot.